Tkun ġennata jekk ma jintlaħaqx ftehim bejn il-Greċja u ż-żona euro fit-taħdidiet emerġenza nhar it-tnejn f'summit fi Brussell għal dan il-kap tal-Bank Nazzjonali Grek. Rimarki li waslu wara li l-Prim Ministru Grek ippreżenta l-proposti Griegi lil kanċillier Ġermaniż Angela Merkel, lil President Franċiż François Hollande u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Fis-summit ta' nhar it-tnejn il-Prim Ministru Grek Alexis Tsipras se jiltaqa' ma' 18 il-kap tal-pajjiżi taż-żona euro. Għalkemm jidher li l-banek Griegi mhux se jispiċċaw mingħajr flus, is-sitwazzjoni hija serja u jekk ma jkunx hemm qbil tista' twassal għal stat finanzjarju gravi. Fi stqarrija Tsipras qal li fil-proposti Griegi kienu ppreżentati arranġamenti ta' benefiċċju għaż-żewġ naħat u li mistennija jagħtu soluzzjoni definittiva u mhux waħda li tipposponi l-problema. Il-Kummissjoni Ewropea, il-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Bank Ċentrali Ewropej ma jridux jagħtu aktar fondi qabel il-Greċja taċċetta riformi ekonomiċi mitluba minnhom. Fost oħrajn qed jintalbu sensiela implementazzjonijiet ekonomiċi fuq sma bħal pensjonijiet u l-VAT.